Pajjiżna rreġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni fl-aħħar 30 sena. Dan meta skont statistika ir-rata tal-għolli tal-ħajja komplit tkun ikkontrollata b'mod konsistenti. Fil-fatt skont l-indiċi tal-beħ bl-imnut fi frar li għadda l-inflazzjoni kienet tammonta għal 0.3% biss, l-inqas rata mill-1985 lil hawn. Ta' min jinnota li taħt l-amministrazzjoni preċedenti l-inflazzjoni medja kienet laħaq 2.6%, kważi 9 darbit iktar minn dak reġistrat fl-aħħar 12 xahar. Fost l-affarijiet li fihom kien hemm tnaqqis fl-inflazzjoni wieħed jinnota l-prezzijiet tal-ikel li hija 5 darbit inqas kif ukoll il-prezzijiet ta' mediċini u affarijiet relatati mal-kura personali li fl-aħħar 12 xahar kienet kważi nofs il-medja fl-amministrazzjoni preċedenti. Fl-istess waqt Gvern Laburista naqqas il-prezz tad-dawl, ilma, gass u fuel b'madwar 15% fil-waqt li l-amministrazzjoni ta' qabel qollithom b'xi 70%. B'hekk permezz ta' tnaqqis fl-inflazzjoni u żieda fil-paga, il-ħaddiem medju spiċċa bi 310 euro iktar fil-but din is-sena kontra l-aħħar sena ta' gvern preċedenti, meta kien spiċċa b'70 euro minn taħt. Fi stqarrija l-Gvern sostna li jibqa' kommess li jkompli l-ġlieda tiegħu kontra l-inflazzjoni, b'mod partikolari fi prodotti essenzjali. Wara traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma l-familji, din is-sena se jsir it-tnaqqis għall-intrapriżi. Dan fl-istess ħin li l-prezz tal-petrol u d-diesel se jkompli jitnaqqas fix-xhur li ġejjin. B'hekk temmettejt l-istqarrija l-ottimizmu fost il-familji tagħna li tant xpruna lill-ekonomija Maltija ikompli jissaħħaħ u jikber.